Id-deputat nazzjonalista Franco De Bono mela ċara li mhu se jivvota kontra l-mozzjoni tal-oppożizzjoni. Jiena ħadd pożizzjoni u sostnejta. Jiena żgur minix nista' niddikjara minn issa se nivvota kontra il-mozzjoni mresqa mill-oppożizzjoni. Saħaq li hu kien sebqa' konsistenti mal-kelma li kien ta' li se jastjeni f'din il-mozzjoni mresqa mill-oppożizzjoni. Bir-rispett kollu, il-kelma Mr. Speaker u l-konsistenza dik tmut miegħek u tibqa' miegħek, is-siġġu imur jiġi. Qal li l-lealtà lejn il-partit ma tfissirx li kulħadd jista' jibqa' għaddej qisu gaffa minn fuq kulħadd. Issa irriżenjalix, Mr. Speaker, hawnhekk tissemma irriżenja. Jiġifieri fid-demokrazija kollha denji ta' isimhom li huma f'demokrazija vera, mhux tal-isem biss, madwar id-dinja, persuna pubblika li bħala amministratur, bħala manager, għal raġuni oħra serja, tkun raġuni serja, tonqos minn dak il-grad ta' performance xira u mistenni, tbaxxi rasa u twerrab. Din hija prattika stabilita fis-sistemi demokratiċi u titħaddem ukoll f'pajjiżi li għandhom popolazzjonijiet ta' miljuni. U allura f'demokrazija il-kontabilità trid il-persuna li tfalli twerrab. Għaldaqstant għal Franco De Bono ma kien se jimxi mar-rakkomandazzjoni li jagħmel l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex id-deputati nazzjonalisti jivvutaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Jien ma nistax nimxi ma dik ir-rakkomandazzjoni li min-natura tagħha hija rakkomandazzjoni għax inħoss li b'mod serju tmur kontra il-ġurament li jinħatt lejn il-Kostituzzjoni u r-Repubblika ta' Malta meta ġejt elett. Filwaqt li tenna l-pożizzjoni tiegħu f'diversi okkażjonijiet, fid-diskors tiegħu tkellem ukoll dwar ix-xandir nazzjonali u qal kif ilu jgħid lill Prim Ministru Lorenz Gonzi li dan jinsab fi stat diżastruż u inaċċettabbli. U nieħu pjaċir li qed tismani Prim Ministru u jiena nikkonferma li dat diskors se ngħidulek snejn illi x-xandir nazzjonali qiegħed fi stat armis minn Mr. Speaker. Ix-xandir nazzjonali armis qiegħed Mr. Speaker. Għamilha ċara li għal kontrarju tal-implikazzjoni li għamillu Bondi u ma kellu l-ebda kuntatt mal-Kummissarju Ewropew John Dalli.